Lura għal-programm ta' din il-ġimgħa fadal l-aħħar parti biex nikkonkludu il-programm tal-lum. Il-paġġa tagħna ta' Facebook tistgħu wkoll iżżuruha billi tiktbu Local Angle, tagħmlu like u tkun tistgħu issegwu l-intervisti li saru f'tista' ġimgħat ilu anke nkomplu nippromovu wkoll il-mużika lokali. Se nitkellmu issa ma' Andrea Portelli, kif inti l-ewwel nett? Grazzi. Nirringrazzjak ħafna tal-li ġejt għall-intervista li ser ikonna llum fejn ħanet kemm fuq id-dettall anke bl-album li irnexxilek tagħmel. L-ewwel nett Andrea, kif bdiet il-ħajra tiegħek lejn ix-xena mużikali tista' tgħid? Jien meta kont żgħir bdejt bil-mużika klassika ġifieri bħala biex koniti ġifieri kont indorri School of Music, ġifieri għandi dik il-bażi ta' teorija u mużika ta' ċertu teknika sa tgħid bil-flawt fil-fatt kont indoq. Mbagħad beda bdejt l-età ta' 12-13 hekk bdejt nitħajjar iktar lejn il-mużika rock u dawn l-affarijiet iktar dik il-fażi. U kont nitħajjar ukoll nakteb l-affarijiet u nirrekordi xi affarijiet żgħar ukoll b'computer ġifieri vera limitatu vera żgħir. Imma mbagħad biż-żmien dejjem kont l-esperjenza bl-esperjenza u tallem affarijiet ġodda u hekk trial and error. U takkumula ċertu dwar il-recording u songwriting u rnexxielu mbagħad naqadhom kollha flimkien, inġib kollox flimkien biex noħroġ b'album li huwa preżentabbli hemm ġajtek. Inti drummer, gitarrist u pjanist, ġvera. Eżatt, wara l-flawt ġifieri mbagħad l-ewwel bdejt bid-drums u talentu waħdi mbagħad ġifieri fil-bidu kelli bażi teorija School of Music u hekk ma mbagħad applikajt dik li kont tallimt fuq instrumenti li ma konx itallem ħoġ promi tal-hom waħdi mill-internet isma' l-affarijiet u hekk. U bejn nitallem id-drums l-ewwel ta' meta kelli su 13 sena hekk. Imbagħad meta kelli 18 sena ġibt kitarra. U minn hemmhekk jisu ħadd l-ispinta biex nikteb l-affarijiet ta' livell diċenti, fis-sens li bdejtu naqgħad kollox flimkien naqgħad dak tallimt fis-sens ta' melodiji fuq il-pjanu, id-drums bħal ritmu ovvjament il-kitarra biex taqgħad kollox il-ritmu u l-melodija. Ħadet kemm wissa fuq l-album u fil-fatt għadek kemm toħroġ solo album kollu produċut minnek 44 minuta sħiħ ġvera u inti fil-fatt uploadjajtu kollu fuq YouTube tista' tgħid. Kif ħareġ l-idea li tagħmel dan l-album? Il-materjal matul iż-żmien għad tkun ngħid materjal mhux ħażin, jiġifieri bħala kitba nnifisha fuq infortunat biżżejjed li jirnexxilhom jħorġu l-idejat vera faċli. U fil-fatt meta ndoq normali mal-gost jiġifieri ma nħobbx indoq diski ta' nies oħra, nħobb nikteb l-affarijiet tiegħi, hekk nitgħallem u dejjem nipprova nikteb affarijiet aħjar milli nkun ktibt il-ġurnata qabel. Allura ovvjament kif jgħadda mod ta' żmien jibda jakkumula ovvjament isek neħi l-qadim tibda tarmih ftit u dejjem iġġedded u akkumulajt naqa' mhux ħażin f'da stil partikolari li huwa stil su indie su calm u juża instrumenti u tekniċi li stajt napplikom fil-recording ġoddar, ġifieri ma kellix bżonn studju professjonali as such, speċjalment fejn tħoss synthesizers, eżempju tagħmel kollox minn ċer computer, il-kitarra li kienet livell li stajt indoq jiena, ġifieri anke drums. Allura mbagħad stajt naqgħad kollox flimkien u l-idea kienet sempliċement li nimmotivajja nifsi biex niffinalizzah. Ġifieri għandilla ħafna issa għandek jiena f'pittur għandu ħafna pitturi mal-art mhux lesti ma m'għandux il-firma fuqhom. Allura kont nagħmel dak perfett ħaġa li nifsi biex nagħmel dak l-isforz naqgħad kollox flimkien minn aspett ta' production ukoll, jiġifieri mhux sempliċement recording. U mbagħad finalizzajtu flimkien u deċidejt li nimmotiva ruħi u nirreleasjah għax ma se nirreleasjah mbagħad jisni bil-forsi tkun tajjeb, ma sax nħallih nofsu destinate ma f'moħħiet sabiħ. U motivajt li nifsi biex nirreleasjah u nasab kienet deċiżjoni tajba mill-feedback li kien ċevejt. U maġġoranza mitu fil-kamra tiegħek tista' tgħid ġvera. Fil-fatt ħafna nies apprezzaw dak il-fatt li kien album produċut kollu DIY fil-veru sens tal-kelma. Bidu sal-aħħar jiġri mill-ewwel nota li nkitbet, mill-ewwel kelma li nkitbet, mill-ewwel nota li ndaqqet, mill-ewwel nota li ġiet irrekordjata u anke nerġa' ngħid minn aspett ta' production li huwa universalih. Fuq kull settur ta' kull biċċa tal-proċess tista' tagħmel ħajta kollha tagħmel ġifieri. U bħala persuna nħobb ħafna l-varjetà u nħobb ħafna l-bidla, għalija jisa logħba, ġifieri ġurnata ndoq il-kitarra, ġurnata ndoq id-drums, ġurnata naftit bil-microphones, ġurnata naftit bil-synthesizers u bil-mod il-mod jakkumula x-xogħol b'ma trid, jekk tkun qed tieħu gost, jisek tibda ddaħħal is-sigħat u jirnexxilek taqgħod xogħol
interessanti. Vera 4 minuta twila ma naħseb il-proċess biex inti bidejtu spiċċajtu ħadlek proċess twil. Fil-fatt, meta nikteb ħafna drabi jiena nħallih diski ħallihom isim jiffermentaw fis-sens li ma niktibix f'sekonda f'ġurnata ma jtija lesta. Ħafna drabi nikteb parti sejra minna ħafna mbagħad nagħmel ġiran kaxur, jiġifieri naħseb fuqha, nifforma f'moħħi jisu u mbagħad jisu nerġa' niktibha bil ġdid kważi ħafna drabi, ħafna rewriting jisu. U fil-fatt l-isem tal-album li huwa Echoes jisu hija ftit simbolu ta' dak, jisu l-idea tiegħu jirbombjaw f'moħħi speċta biex imbagħad noħroġ bil-prodott finali. Ġi l-proċess ħa xi sena u nofs bejtu ieħor. Mill-ewwel idea net sakemm ovvjament meta bdejt fil-bidu ma kienx lan li naqdu f'album, imma mbagħad isek għandek bidu tmiem mikollu tgħid sena u nofs. Mill-kummenti li rajt fuq Facebook kien hemm kummenti pożittivi ħafna milli jidher. Nies kienu apprezzaw il-fatt li kien album rekordat ġodar, jiġifieri ma kienx jistennu jkun livell ta' radio, imma f'tissin kienu impressjonati wkoll bil-kwalità li hija kompliment kbir. Kif innejt ovvjament daw ħafna trial and error, jiġifieri kien hemm ħafna kważijiet fejn ir-riżultat ma kienx tajjeb, jiġifieri ma mbagħad biż-żmien isu dejjem jitjieb u sodisfatt ħafna li r-riżultat finali ta' dan l-album considering il-fatt li kelli dak l-ammont ta' esperjenza u dak l-ammont ta' knowledge dwar is-suġġett irnexxi nħorġ dak il-prodott li kien esperjenza interessanti biex tisimgħu naħseb fl-opinjoni tiegħi. X'inhu huwa l-iktar influencer li ssegwi, stili li iktar issegwi? Ħaġa li dan l-album huwa wieħed stil partikolari ħafna mill-affarijiet li nikteb, jiġifieri anke fil-kitba tiegħi stess nidħol anke f'elementi orkestrali u anke elementi aktar heavy forsi. Imma dan l-album partikolari influenzat ħafna minn dawk il-bands bħal Daft Punk forsi jew Foles fejn huma jisu pop ma f'stess ħin juża instrumenti reali, bħal drums reali, ma f'stess ħin magħhom dak ħafna elementi ta' synthesizers. U dik kienet vera toġobni għax kien jisu għandu tema atmosfera kalma ħafna, ma f'stess ħin hemm element qawwi ta' melodija li dejjem kienet toġobni. Dal-album naħseb mhux se jkun it-tmiem tiegħek, ovvjament ser tkompli għaddej nimmaġina u x'inhu huma l-proġetti li ser tkompli tagħmel? Nispera li huwa wieħed minn ħafna, ovvjament, u fil-fatt dak il-pjan. Qabel meta deċidejt li nlesti dal-album kien wieħed minn 3 li kelli miktubin, jiġifieri f'moħħi l-pjan kien sempliċement li nlestih ħalli isek terħi minn dak il-peace u se taffoka fuq affarijiet ġodda. X'imbagħad li jiġilek meta jkollok ħafna materjali jiġri u li tibda jew titlef l-ispirazzjoni biex tinkludih jew kellha tgħid star mieħa li tiffoka fuq il-ġdid, jew kellha l-art tintieħel fuq u tibqa' dejjem taħdem fuq u tiġġedded u tispiċċja flok toħroġ 5 albums toħroġ wieħed, tifhem? Ovvjament hemm kwalità over kwantità, imma f'stess ħin hemm dak ħaġa sabiħa li titfa' dak isu timbru, isu sena fuq il-proġett u tgħid meta 2017 jiena kont dal-livell jew f'din dan l-istat mentali jew kont ispirat dawn l-affarijiet. U mbagħad l-idea hija li matul iż-żmien, matul is-snin ikollok ammont ta' proġetti li tista' tħares u tara żvilupp il fuq, spera. Jiġifieri l-pjan tiegħi sewwa li l-materjali għandi bħalissa nirrekordja ta' livell tajjeb u nkun nista' nirrisjaħ u fl-istess ħin nibqa' nikteb, jiġifieri għalija l-kitba hija kollox, jiġifieri dak huwa l-passatemp primarju huwa li nikteb. Mbagħad ovvjament li l-fatt li tirrisjaħ huwa sempliċiment biex jisimgħu nies oħra li ħaġa sabiħa u wkoll li timmotivak nifsek biex tipproduċi l-aktar livell li possibbli. Nasib il-kitba u l-mużika li jiġu ċisom niġu naturali normalment u ġvera. Eżatt, u fil-fatt jiena l-ħsieb qatt ma huwa li nikteb mużika ħadd ieħor jekk fatt niktebha purament għalija nnifsi ma f'sens ta' hija xi ħaġa vera introspettiva, ġifieri biex toqgħod kwiet fl-aħħar tal-ġurnata taħseb ftit. Fil-fatt ħafna drabi meta kont nikteb kont nkun noħroġ fil-kampanja naqal kwiet, napprezza n-natura u l-ħsejjes tal-asafor dal-affarijiet. U kif tkun hemmhekk ma tiġi dik il-muża biex tikteb. Jiġifieri hija xi ħaġa terapeutika ħafna. Mbagħad hemm l-element artistiku, jiġifieri hemm dak il-messaġġ li tipprova tdaħħal fil-mużika, fil-lirika ovvjament, tipprova tesprimi dawk l-affarijiet li vera tapprezza fil-ħajja u tiddiskrivihom b'ċertu melodiji, b'ċertu ħsejjes partikolari. Mela beħsebek tagħmel xi tip ta' gig? Issa kemm ħafna nies li suġġerixxew, kemm ħafna nies li offrew biex idoqqu l-materjal li ħaġa vera għalija apprezzajt immens, jiġifieri li veru ma ħoġobhom il-xogħol. Sempliċement jgħid proset mod imma tmut li tdoqqu għalija jew l-ikbar element tal-spettaturi bħala mużiċist tal-mużiċist.
U taħal bibin kollha mftuħin, ġifieri m'hemmx pjanijiet fissi. Li ntħajjar ħafna nagħmel huwa li nagħmel step differenti bej tirrekordja ġo dar u tirrekordja doq live jalli id-doq live ġo studio, tagħmel live sessions jisu, bħal daw radio sessions u hekk. U nitħajjar ħafna nagħmel xi ħaġa dak is-stil. Mbagħad ovvjament ta' kemm ikollha materjal iktar nara x'jolqot li hemm mhux jolqot law speċta u jekk l-opportunità tiġi biex indoq live nagħmilha żgur ġifieri. Ma mhijiex l-oġġettiv primarju, ma jekk tiġi l-opportunità bil-qalb kollha. Il-mużika lokali tkompli segwija wkoll u għandek naħseb il-bib tiegħek li huwa xena mużikali. Kompli tikber aktar ma jgħaddu snin u ġvera. Eżatt, le fil-fatt jiena ħossni waħda mir-raġuni tal-ħossni pożittiv wara d-release tal-album hija li barra li hemm xena qawwija hemm ukoll hemm udjenza li hija attiva, ġifieri dik tgħin ħafna, speċjalment fil-daw il-settur tal-indie fejn daw ħafna bands li huma żgħar ma fl-istess huma ambizzjużi huma artistiċi ħafna. Jissapportjawhom, jiġifieri jixtruhom l-albums, ħafna bands jiena Plato's Dream Machine, Brodu u dan l-affarijiet. Speċjalment anke fatt li jużaw il-lingwa Maltija jint interessani ħafna. Ġifieri dik hija xi ħaġa li hija unika għal Malta żgur ovvjament ħabba jużaw il-lingwa. U hija xi ħaġa li kienet nieqsa naqra mix-xena wkoll. Il-fatt li terġgħu jagħmlu return u huma nies żgħar, mhumiex nies li għandhom ħafna żmien dawn. Hija ħaġa vera sabiħa u naħseb l-interess huwa qawwi u qed jiżdied ġurnata b'ġurnata. Mela Andrea, forsi tgħidilna l-aħħar kummenti tiegħek biex nispiċċaw din l-intervista. Nixtieq ngħid grazzi lil kull min ovvjament ħadd ċans biex jisma' l-album, napprezza ħafna l-kummenti li kien hemm tan-nies, anke n-nies li nafu ovvjament anke nies li taċċirku barra minn dak. Nixtieq nħeġġeġ il kull artist li forsi għandu, mhux li forsi artist li jikkonsidra nnifsu artist imma xi ħadd li jipproduċi anke sempliċement jista' jkunu poeżiji, jista' jkunu xi covers jew affarijiet hekk biex ma jħossux nervuż jew hekk biex jifrex dak li għandu ma' l-pubbliku insomma u l-fatt huwa li meta jagħmel hekk għandek ċans biex jitgħallem u n-nies ta' madwar jippreżaw dak li vera għandu. Mela, grazzi ħafna Andrea tal-li ġejta din l-intervista, pjaċir nagħmellek din intervista interessanti. Grazzi lilek. U vera prosit ukoll tal-materjal li nexxilek toħroġ b'dan l-album li smajtu wkoll u laqatni ħafna prosit ħafna wkoll tal-prodott li nexxilek tagħmel. Grazzi ħafna, grazzi l-istedina. Grazzi lil Andrea Portelli kien magħna fl-aħħar parti tal-programm Local Engi ta' din il-ġimgħa. Ikollna programm ieħor b'aktar intervisti issa l-ġimgħa d-dieħla fejn inkomplu nippromovu l-mużika lokali. Nirgazza lil direttur ta' dan il-programm Charles Sajt li ħossib id-direzzjoni ta' dan il-programm. Grazzi wkoll lir-responses personali tiegħi lil Seljo għal ħwejjeġ li jipprovduli kif ukoll Chris Mifsud minn Maf Hairdressing ta' Santa Venera. Niltaqa' magħkom b'aktar programmi ġimgħa d-dieħla. Ciao ciao.